Il-vaganzi. Għajnuniet kif tgħix dan iż-żmien bl-aħjar mod. Li tieqaf għal ftit u tieħu break mill-ħajja tal-iskola huwa importanti. Il-ġranet tal-vaganzi għajnuk biex mhux biss terġa' tikseb l-enerġija mentali, imma wkoll il-ħeġġa li jkollok bżonn meta terġa' tiftaħ l-iskola. Imma jista' jkun li f'dan iż-żmien ta' serħan xi wħud mill-istudenti jispiċċaw jitażnu u jaqgħu vittma tal-monotonija. Hawnhekk se ssib xi suġġerimenti dwar kif tista' tgħix il-ġranet tal-vaganzi b'mod pożittiv u bl-aħjar mod. L-ewwel suġġeriment: oħloq struttura. Il-ħajja tiegħek ta' matul il-ġurnata normali tissejjes fuq qafas u skema imponuta minn barra. Bħal meta tisbaħ kuljum fl-istess ħin ħalli ma tasalx tard għall-iskola. Il-ħin tal-break huwa dejjem fl-istess ħin tal-ġurnata. Il-ħin tal-ikel u il-ħin ta' meta titħallat mal-oħrajn. Dawn il-ħwejjeġ iħolqu sens ta' konsistenza u ritmu f'ħajtek. Issa li tinsab waqt il-vaganzi, tkun lek ta' għajnuna jekk tfassal skema għalik innifsek. Għaldaqstant aħjar, tisbaħ kuljum fl-istess ħin u tqum tilbes daqs li kieku ħireġ. Tqassam il-ħin mhux biss għar-rilassament imma għal xi xogħol ta' għajnuna fid-dar. Ħin għall-ikel u għaliex le, anke ħin ukoll biex tgawdi mal-familja tiegħek. Bis-saħħa ta' skeda stabbilita, il-ġurnata tiegħek ikollha ritmu silem. Imma żomm f'moħħok li għall-ewwel jista' jkun li tieħu xi ftit ta' żmien biex tidħol f'din ir-rutina ġdida. Imma kuraġġ, taqtax qalbek. It-tieni suġġeriment: sib ħin biex tħobb lill-oħrajn. Fil-vaganzi, faċli ħafna tispiċċa taħseb biss fik innifsek u tinsa lil ta' madwarek. Madankollu għandek tissielet kontra kull xewqa egoistika. Kun ġeneruż, għati ħinek bħala rigal. Għajn fil-ħajja tal-familja bħal li ssejjar xikla, tagħmel xi xirija u tgħin fit-tindif tad-dar. Aħdem u sib il-ħin biex tinġabar familja waħda. Gawdi il-kumpanija tagħhom waqt l-ikel. Ilagħbu xi logħba flimkien jew morru il-baħar flimkien. Ipprova sib ħin biex iċċempel jew iżżur lin-nanniet jew persuni anzjani li joqogħdu qrib tiegħek. Staqsihom kif inhuma u jekk għandhomx bżonn xi ħaġa. Idħol f'xi grupp għaż-żgħażagħ. Ħu sehem f'xi xogħol volontarju li jwettqu. Jeħtieġ li b'mod konxju tbiddel il-mod ta' kif qed tgħix ħajtek. Uża dan iż-żmien bħala opportunità tad-deb biex issaħħaħ ir-rabtiet familjari kif ukoll xi ħbiberiji oħra. It-tielet suġġeriment: uża dan iż-żmien biex tirrifletti dwar ħajtek u iva biex tirrilassa. Il-koll qaċċana għal paċi u l-kwiet, iżda meta nispiċċaw b'ħafna ħin f'ġorna bla mistenni, donnu ma nkunux nafu ser nagħmlu bih. Uża dan iż-żmien tal-vaganzi bħala opportunità biex tgħix ħajja aktar kwieta, kajmana u aktar sempliċi. Sib ħin fil-ġurnata għalik innifsek fejn għal xi waqtiet tkun tista' tinqata' għalik waħdek fil-kwiet u tintelaq ftit fis-skiet. Sib rokna kalma, aqra, itlob jew inkella irrifletti dwar dak li għaddej minnu bħalissa. Mela, taħlix dawn il-ġranet prezzjużi ta' mistrieħ. Għejxhom bl-aħjar mod li tista'. Ħares li dan iż-żmien bħala wieħed ta' barka fejn mhux biss tistrieħ imma bħala żmien li għajnek taraf kemm lilek innifsek kif ukoll il-dawk ta' madwarek. Il-vaganzi it-tajba.